Min ġieli ta' widen lill-kliem fil-kanzunetti ta' Corazón, żgur li laqtitu l-poetiċità tal-lirika tagħha. Għax minn barra li Corazón tagħti importanza kbira lill-mużika u lill-aspett performattiv, tieħu ħsieb ukoll li l-lirika tagħha tinqara donna poeżija. Imut bil-ġuħ kieku taf. Jien naħseb li l-kliem li nikteb ta' kanzunetti jisiltu ħafna mill-poeżiji, jiġifieri kieku ngħid ma kontx influenzata minn poeti Maltin bravi ħafna. Ma kontx inkun kittiba tal-lirika. Il-poeżija tagħtik ħafna pedament biex tikteb inti il-kanzunetti, imma il-kanzunetta hija ġeneru kompletament differenti għaliex l-ewwel nett irid ikollok ir-rima importantissima, mentri fil-poeżija aħna nafu li aktar kemm imur mażmien aktar qegħdin ikollna jsu vers ħieles, poeżija aktar moderni neqsin minn dik il-forma u dik l-istruttura. Fil-kanzunetti le, għax fil-kanzunetti aktar kemm ikollok struttura aktar importanti għaliex iktar ħadd tappella l-widna jekk ikollok xi ħaġa taqbel għandek il-versi li qed jidħlu fil-mużika bl-eżatt mela allura għandek anke sillabar illi huwa b'ċertu regola. Huwa proċess illi jiġbaħ ħafna lill-kitba kreattiva l-oħra. Dik li studjajt anke l-iskola jiena biex nikteb komponiment, ġifieri l-ewwel inti tfassal l-idea, tagħmel pjan, tipprova ssib idejat, tixbijat, metafori, immaġni, stampi li inti tista' iddaħħal f'din it-tema li tixtieq tikteb dwar, ġifieri dak kollha u hija sena li aħna nitgħallmu fil-kitba kreattiva in ġenerali. U mbagħad meta tasal biex tiktiba apparti l-kitba per se li fil-verità fil-każ tiegħi ma tantx toħod li ħin, l-iktar parti importanti hija l-editing li inti tqassar, tibdel, tqaċċat, tikkoreġi. U naħseb dan huwa l-proċess normali ta' kull kittib, ġifieri min jikteb ktieb naħseb juża l-istess proċess u jiena bħala kittiba tal-kliem tal-kanzunetti nuża dan il-proċess ukoll. Ovvjament għandi xi ħaġa żejda li mbagħad irrid naqqadhom mal-mużika. Jiena fortunata li nikteb it-tnejn, allura l-proċess isir b'mod sħiħ. U bekk dan il-proċess, il-fatt li jisir f'ħaġa waħda, jgħinni biex il-kliem u l-mużika dejjem ikunu uniti. Ma jidhrux jisom ġew inkullati fuq xulxin b'xi mod, imma li taġnu bħala ħaġa waħda. Mill-plastik brazzoletta roża marbuta mali. Għalkemm jien għandi ftit background tal-lingwa u għamilt il-kors tal-Arti, tal-Provi, eċetera, imma niddejja illi nkun kondizzjonata żejjed mir-regoli tal-lingwa għaliex fil-verità biex tkun kanzunetta tajba m'għandix għalfejn tkun lingwistikament perfetta u laqqas mal-fejn issa tkun korretta. Jiġifieri laqqas irid inkun skjava żejjed tal-lingwa illi biex nikteb Malti korrett jiena mbagħad ikolli kanzunetta li hija inferjuri. Li jiġri kultant hija li titissib bilanċ bejn pereżempju li jkollok l-aċċent jaqa' eżatt kif suppost u l-mużikalità tal-kanzunetta. Kultant tagħmilha li aċċent ma jkunx postu u l-kantanti kbar jagħmluha u l-liriċisti kbar għamluha li l-aċċenti ma jkunux posthom għaliex inti trid tinħeles ftit mir-regoli tal-lingwistika u tal-lingwa biex inti tikteb kanzunetta tajba, imma li jkollok background huwa importantissimu li inti taf li jekk qed tikser regola mhux għax ir-regola ma tafix, imma li xtafu għaliex hemm il-bżonn jew hemm is-sens tagħmel sens li inti titwiegħed minnu. L-album għal-bej huwa t-tieni album tiegħi ġie 5 snin, eżatt 5 snin wara l-ewwel album Hawnjien. Kien album illi ħafna mis-saħħa tiegħi għaliex il-kanzunetti trid tikteb b'mod illi min kien diġà jsegwik jibqa' jħobb ix-xogħol tiegħek. Imma fl-istess ħin ma tistax tibqa' fl-istess post, trid tibni, trid tevolvi. U dan huwa proċess li mhux faċli għaliex meta inti tieħu triq tibda tgħid fejn sejjer u l-post fejn sejjer huwa l-post li tajjeb.
Anki it-temi huma ftit iktar differenti mentri l-ewwel album kien iktar dwar kanzunetti nostalġiċi, issa dan jazzarda aktar, dan l-album jazzarda aktar fit-temi tiegħu. Dak kien proġett kbir ħafna għalija kien proġett kbir riskjuż għaliex kif dejjem ngħidu meta inti tagħmel album ta' kanzunetti bil-Malti mhux se tfendih, mhux se tmur tajjeb kummerċjalment. Tispera biss illi dawk il-persuni li inti tkun tixtieq li japprezzaw ix-xogħol tiegħek jasal għandhom u li almenu għaw Malta dan l-album jgħin biex ikollna repertorju aktar mimli, aktar vast ta' mużika li hija tagħna. Ilsienna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.